سلام عليك ماريا بالgrazia mimlija il-mulej mije imbek inti fost in-nisa Li Sister Teresa Camilleri Agostinjana insellimlek u nilqek għal-riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Insejħu fostna Trinità Qaddisa b'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nerġgħu nilqgħu lill-Omna Marija fostna semmija u naraw x'biħsieba tallimna llum mit-titli oriġinali li tana Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija, Mara ta' żminijietna. U t-titlu li fuqu se nirriflettu semmija flimkien ma' Omna Marija iġib l-isem Marija, Mara tal-Qadim. Jista' jidher nuqqas ta' rispett u xi ħadd forsi jxomm ukoll rieħa ta' sagrilleġġ. Ma nafx ngħid sewwa jekk hux minħabba l-impressjoni ta' titlu hekk fqir attribwit lis-Sultana tal-Anġli u tal-Qaddisin jew inkella hux għax ftit huma stmati dawk li jaqilgħu il-ħobża ta' kuljum bit-taħbit tagħhom fid-dar ta' ħaddieħor. Biex ngħid is-sewwa anki jidrawha moderna ħasset li hemm xi ħaġa ma tantx iddoq fil-lingwaġġ antik. Għalhekk flok jitkellem dwar għaddejja jew seftura, il-vokabolarju jgħaddi minn taħt il-pressa lesikali ta' kamriera u jilgħab termini iżjed tal-moda u jitkellem dwar ħaddiema ndaqs jew saħansitra dwar ċolf bil-kelma bit-Taljan di li fl-aħħar mill-aħħar mhix ħlief akronimu pulit tal-inizjali tal-kollaboratriċi familjari. Imma dak it-titlu Marija għażlitu minn jedda. Fil-fatt għal darba darbtejn fil-Vanġelu ta' Luqa Marija issejjaħ lilha nfisha għaddejja. L-ewwel darba meta fit-tweġiba tagħha lill-Anġlu tnewwillu l-biljett tagħha li fih hemm miktub ara jiena l-qaddejja tal-mulej. It-tieni meta fil-Magnificat tistqar li Alla xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Mara li taqdi mela Marija bid-drittijiet kollha, titlu li hi ġorru bjett minn twelida u li donna trossu magħha b'ċertu għejra bħalli kieku kien xi arma nobiljari antika tal-familja. Kienet jew ma kienitx jekk mhux eżattament dixxendenti bħal Giuseppi għall-inqas imħallta ma' dar David għaddejja tiegħu. Titlu li bħal fi speċi ta' simetrija riflessa f'mera iwassala lil Marija biex issib kwalifika professjonali parriċ tagħha fi xmun ixwejjaħ ġwaqgħu xmun meta qal ħalet tarbija fidejh, Marija afdatilu, afdat tarbija Ġesu f'dirajh lil dak il-qaddej li qal li issa fl-aħħar jiem jista' jmur fi sliem. Titlu li fit-tieġ ta' Kana la darba l-kollegi bejniethom jiftehmu aħjar jawtorizza id-dur fuq il-qaddejja b'dawk il-kelmiet li baqgħu għama resiġenti għalina wkoll għax donhom stedina biex immorru ninkitbu l-kol fl-istess konsorzju li ju għamlu kull ma jgħidilkom hu. F'kelma waħda titlu li
jilleġittimizza it-talba tal-organizzazzjonijiet kompetenti biex ikollhom lill-Verġni mbierka bħala protettriċi ta' dawk li mqarr f'servizzi hekk differenti minn xulxin, minn governanti għal babysitter, bil-infermiera għas-seftura, bl-uniformi jew mingħajrha iwettqu servizzi fil-familja u d-djar. Imma dak it-titlu li Marija stess tagħżel għaliha ma jsibx postu fil-Letanija Lawretana li soltu ngħidu wara r-Rużarju, forsi għax anke fil-Knisja minkejja tant paroli li jsir, l-idea tal-qadi tevoka sens kważi ta' theddida tal-libertà, talludi għal klassifikazzjonijiet ta' dinjità inqas u taħta hemm moħbija l-idea ta' gradi iktar baxxi li ma tantx jidhru jaqblu mal-prestiġju tal-Om ta' Alla. U dan iġalna eżis semmija nissuspettaw li mqar id-djakunija tal-Verġni baqgħet kunċett ornamentali nesprimuh b'nifsijiet qal u mhux xi prinċipju operattiv li ċaqlaq l-eżistenza tagħna. Induru eżis semmija lejn din omna u ngħidula Santa Marija, għaddejja tad-dinja għatina l-arfien li taħt il-biċċiet imċerċra ta' dawk li huma qalbhom imħabta u imtaqla hemm moħbi is-Sultan il-Mulej Alla tagħna. Iftħilna qalbna Marija għad-batijiet ta' ħutna u biex inkunu dejjem lesti ħanintebbħu bil-bżonnijiet tagħhom. Għatina għajnejn mimlija ħlewwa u tama. Santa Marija, għaddejja tal-Mulej li ngħatajt bruħek u bġismek għalih u dħalt f'daru bħala kollaboratriċi familjari tal-opra tas-salvazzjoni tiegħu. Mara ta' bilħaq denja li l-grazzja editek fl-intimità trinitarja u għamlitek teżor tal-konfidenzi divini seftura tas-saltna li interpretajt il-qadi mhux bħala tfaħqir tal-libertà imma bħala appartenenza definittiva għar-razza ta' Alla. Aħna nitolbuk, Marija, iddaħħalna fl-iskola ta' dak id-djakunat permanenti li tiegħu int kont l-aqwa għallima. Omna Marija, bil-kontra tiegħek aħna nsibuha bitqila li niddependu minn Alla u donna ma rridux nifhmu li hekk biss inċedu għal kollox għas-sovranità tiegħu nistgħu niksbu l-alfabet bażiku biex naqraw kull qadi ieħor uman. Li nafdaw ruħna f'idejn il-Mulej jidhrilna logħob tal-azzard. Is-sottomissjoni għalih flok narawha fil-qafas ta' bej ta' patt. Ara, is-sottomissjoni għalih ġifieri għall-Mulej flok narawha fil-qafas tal-patt bejn tnejn insħossuha bħal kelma oħra flok jasar. Insomma, aħna għajjurin għall-awtonomija tagħna u l-istqarrija solenni li taqdi lill-Alla ifisser is-Saltan ma tantx tipperswadina Marija. Santa Marija għaddejja tal-kelma, għaddejja sal-punt li barra li smajta u ħarista
il-qajta mlaħma fi Kristu, għenna nqedu lil Ġesu fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Għamel Marija li nduqu l-ġmiel mistur tiegħu. Għatina daqqatit biex narfu nkunu fidili lejh sal-aħħar. Għatina lena ta' dawk il-qaddejja li hu Ġesu meta jidħol lura f'nofs tal-lejl isibhom għadhom jisru u li wara li jkun xett il-biesu u stess ipoġġihom bil-qiegħda mal-mejda u jgħaddi iservihom. Għamel Marija li l-Vanġelu jsir in-norma li tnebbaħ kull għażla tagħna fil-ħajja ta' kuljum. Ħarisna mit-tentazzjoni li nraħsu it-talbiet esiġenti tiegħu. Għatina l-ħila ta' ubbidjenzi ħinja. U fl-aħħar nett arma bil-ġwienaħ li rriġlejna Marija biex nistgħu nagħtu lill-kelma is-servizz missjonarju ta' tħabbira sa trufijiet l-aktar imbeda ta' din l-art. Santa Marija, għaddejja tad-dinja, li wara li stqarrejt li inti l-qaddejja tal-mulej tlaqt tħaffef biex tkun qaddejja ta' Elisabetta, għati lil passi tagħna il-ħeffa kollha għoża li bija inti lħaqt il-belt ta' Ġuda, simbolu ta' dik id-dinja li qudiemha l-Knisja imsejħa x-xitt il-fardal. Rott kadenzji ta' gradwità lil qaditana spiss imniġġes mill-ħmieġ ta' min irid ijassar taħtu. U għamel Marija li d-dellijiet tal-poter qatt ma jaħkmu l-offertorji tagħna. Inti toqti tbatija u t-tiġrib tal-fuqra, għenna nqedu ħajjitna għal-qadi tagħhom bil-ġesti konkreti ta' skiet u mhux tar-riklami tal-protokanizmu. Għatina l-arfien li taħt il-biċċiet imċerċra ta' dawk li huma qalbhom imħabta u mtaqla hemm moħbi s-Sultan Ġesu. Iftħilna qalbna għad-batijiet ta' ħudna u biex inkunu dejjem lesti ħanintebħu bil-bżonnijiet tagħhom. Għatina Marija għajnejn mimlija ħlewwa u tama, l-għajnejn li kellek int Marija dakinhar f'Kana tal-Galilea. Titlu sabiħ ieħor eżis semmija li se nkomplu nirriflettu u Marija mara ta' veru. Nistqar magħkom li anki jien nibqa' xi ftit mifxul qed jgħid Tonino Bello. Meta naħseb fil-Madonna din il-ħolma inkredibbli li ħolom il-mulej, u mbagħad nara fuq it-televiżjoni id-dmugħ tal-ommijiet Palestinjani jew inqalleb fir-rivisti missjonari u għajnejja jaqgħu fuq l-uċuħ mixruba tan-nisa tal-Amazzonja jew nisma' fuq l-aħbarijiet ċerti stejjer kifra tal-kundizzjonijiet diżumani tan-nisa tal-Bangladesh. Jien nistaqsi lili nnifsi kif għandha x'taqsam b'xi mod ma' dawn il-ħlejja imsejkna l-istorja ta' Marija omna. U meta fit-triq naħbad ma' waħda minn dawk li l-miżerja iktar milli l-konfużjoni waslita biex tbieħ ġisimha ħalli taqla biex tiekol. Nistaqsi jekk Marija kienx tinġibed lura wkoll bħalma nagħmel jien fil-prudenza safja tiegħi. Imma nsiba bitqila ħafna nistħajjel liema kliem waqt li tieqaf kien joħroġ minn fomma Marija. Hekk ukoll kull darba li nisma'
Luġijat ta' tant nisa violentati mill-irġil tagħhom li missirietom stess iżommuhom maqfulin. Jew huma misruqa mill-jeddijiet l-aktar bażiċi għax abbużati mir-raġel. Insiba bitqila tassew li nimmaġina x'relazzjoni jista' jkun hemm bejn Marija u dawn il-ħlejjaq, fejn il-manswetuni tagħhom spiss tidher ħlewwa imma hi rassenjazzjoni, tesprimi ruħha f'doċilità imma hi avveliment. Tur il-leħħa ta' tbissima imma taħbi il-malinkonija ta' dmuħ. Imma anki meta naħseb fuq ċerti nisa apparentement emanċipati tirritorna bis-sistenza il-problema tal-konfront tagħhom ma' Marija. Min jaf, jekk is-sobret tal-ispettakli provinċjali jew is-sopran tal-La Scala ta' Milan isejħux isem Marija qabel joħorġu fuq il-palk, inkella il-mudella tar-rivisti għall-adulti u l-kampjonessa tal-iskejts bir-roti jinġibdux mis-seħer sopranaturali ta' Marija. Jew il-vjolinista tal-Filarmonika ta' Filadelfja u trainers tal-lokal ta' billejl ta' klassi għolja iħossux id-dimensjoni spiritwali ta' Marija. X'jaħsbu dwarha l-hostesses tal-Boeing interkontinentali jew iż-żeffina? Barra il-katina ċkejkna tal-fidda bid-domna ta' Marija mdendla ma' għonqhom, x'reazzjonijiet inqanqal l-isem ta' Marija fl-atleti tan-nazzjonal tal-basketball li jduru d-dinja kollha, jew fil-preżentatriċi tat-televiżjoni, jew fil-protagonisti eleganti tal-postijiet fejn jiddiskutu l-letteratura. F'kelma waħda, Marija hi tajba biss bħala punt ta' riferiment għal monaċi nisa tal-klawsura u għax-xebbiet li ħajjithom mid-dar għall-Knisja u lura? Jew Marija hija l-aspirazzjoni li tqanqal il-qalb ta' kull mara li tixtieq tgħix il-feminilità tagħha fil-milja tagħha. In-nisa ta' din l-art insaqsu iħarsu lejha beħlewwa għax f'ħajjitha fuq din l-art ġabret fiha il-misteri tad-tbatija kollha tagħhom. Jew għax hija s-sembolu elokwenti ta' min iġarrab il-misteri tal-ferħ, tal-eżodu mill-widien ta' dmuħ, tal-qagħda servili ta' qabel. Jew għax Marija hija ixbija li tiġbor fil-qosor il-misteri tal-glorja, tal-ħelsien definittiv tal-mara minn kull xorta ta' jasal li matul l-istorja benġel id-dinjità tagħha. Huma mistoqsijiet dawn eżissimja, forsi xi ftit bla sens, li ma nafx insibilhom tweġiba, imma li għalihom naf nagħmel talba. Nisimgħu u ngħidu flimkien din it-talba lil Omna Marija żissemmija.
Santa Marija Mara ta' veru, ikona tad-dinja femminili li fl-aħħar waslet fl-art imweda. Enna Marija naqraw l-istorja u ninterpretaw il-ħajja wara tant maskiliżmu prevalenti bil-kategoriji ħelwa u qawwija tal-femminilità. Santa Marija, Mara ta' veru, ikona tad-dinja femminili umiljata fl-art tal-Eġittu li kollha toqgħod għat-torturi tal-farawuni ta' kull żmien, ikkundannata għar-rwol li taħraq wiċċha fuq it-twaġen tal-basal u li taħmi il-madum għall-bliet tal-prepotenti. Aħna nitolbuk Marija għan-nisa kollha ta' din l-art. Min meta fuq il-Karvarju Marija nifdulek ruħek. M'hemmx karba ta' om li jibarranija għalik. M'hemmx solitudni ta' armla li jint ma ġarrabx. M'hemmx avveliment ta' mara li tiegħu ma tħoss l-umiljazzjoni. Jekk is-soldati neżżaw lil Ġesu minn il-bisu, l-uġieħ ta' qalb lilek Marija neżżek mill-aġġettivi prestiġjużi tiegħek u der sempliċiment bħala mara hekk li liben il-waħdini tiegħek fl-agonija ma setax isejjaħlek għajr dak l-isem ta' mara hawn ibnek. Int li bqajt wieqfa taħt is-salib, statwa ħajja tal-libertà, għamel li n-nisa kollha imnebħin mill-kuraġġ femminili tiegħek taħt id-dulluvju ta' dbatijiet ta' kull xorta. L-iktar jilwu rashom l-isfel imma ma jawġu qatt darhom. Santa Marija, Mara ta' veru, ikona tad-dinja femminili li sa fl-aħħar qabdet it-toroq tal-eżotu tagħha għamel li n-nisa f'din il-migrazzjoni qiebsa kważi minn era antropoloġika għall-oħra ma jintilfux bħal Lut fil-baħar tal-qasab imma jarfu jsibu l-modijiet it-tajba li jaħduhom bod mill-eġemoniji tal-Filistej il-ġodda. U biex iġbija tiegħek Marija ta' Mara li ta' bilħaq irnexxejt tista' tilma għal kulħadd bħal sħaba kollha dawn fid-deżert. Għejn ukoll il-Knisja tiegħek Marija biex teħilsek minn dawk is-suffissi fil-maskil li bihom xi drabi baqgħet issejjaħ imqar il-figura tiegħek. Santa Marija, Mara ta' veru, ikona tad-dinja femminili li sa fl-aħħar waslet fl-art imweda. Enna naqraw Marija l-istorja u ninterpretaw il-ħajja wara tant maskiliżmu prevalenti bil-kategoriji ħelwa u qawwija tal-femminilità. Din id-dinja daqshekk ċatta immarkata mill-eċċessi tar-razzjonalità fuq l-intuiżmu tal-kalkolu, fuq il-kreattività, tal-poter fuq il-ħlewwa, tas-saħħa tal-muskoli fuq il-persważjoni doċli tal-ħarsa. Int ġbija mhux biss tal-mara l-ġdida Marija imma tal-umanità il-ġdida imħarsa mill-illużjonijiet tal-liberazzjonijiet foloz. Enna Marija biex tal-anqas inroddu ħajr lill-Alla li jekk biex jumanizza l-art jinqeda bil-bniedem mingħajr ħafna suċċess, biex jumanizza lill-bniedem rid jinqeda bil-mara fiċ-ċertezza li din id-darba mhux se jfalli.
Waw illum, insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Addisa Maria,